L-ex-plejer tat-tim nazzjonali Malti Daniel Bogdanovic kien immultat €1000 talli għeddet lil martu permezz tal-mobile filwaqt li ma nstabx ħati ta' vjolenza domestika. Il-qorti ħarġet garanzija personali fil-konfront tal-mara taħt penali €2000 u ordni ta' protezzjoni għal 3 snin. Il-qorti sospendit ukoll il-liċenzja tal-armi tal-akkużata għal żmien sena. Il-mara tal-akkużata għażlet li ma tixitx fil-konfront ta' żewġa biex il-kwistjonijiet li hemm bejn iż-żewġ naħat issa jkunu diskussi ċivilment. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud wassal ukoll messaġġ importanti fejn kien ibess mal-mezzi tax-xandir. U qal li hawnhekk għandna każ ta' plejer tal-futbol li lagħab mat-tim nazzjonali u allura jiġbed aktar interess mal-akkużi li ffaċċjaw ma' normali għal qrati tant li jkun hemm diversi kawżi. Innota wkoll nuqqas ta' sensittività lejn raba tal-imputata għal mod ta' kif inferex il-każ fuq il-midja. Tant li kellu impatt fuq it-tfal ta' Bogdanovic li spiċċaw isegwu l-każ bejn il-ġenituri tagħhom fil-midja u sabuha diffiċli jaffrontaw lil sħabhom tal-iskola. Għalhekk tqabbad mill-qorti l-psikologu Joseph Farrugia biex jassisti lilhom u tfal jaffrontaw b'mod san l-impatt soċjali tal-każ. Il-Maġistrat Joe Mifsud innota li dan il-każ spiċċa ballun fl-arena tal-politika partiġjana u dikjara li ħafna mir-rapporti kienu mibnija fuq il-fantażija u mhux fuq il-provi li nġibu fil-qorti. Filwaqt li deru dawn ir-rapporti spekulattivi nnota kif tal-iskantament l-ebda ġurnalist ma attenda s-seduti tal-każ biex ikun jaf eżatt dak li seħħ u li kien għaddej. Il-Maġistrat kellu kritika wkoll lejn il-prosekuzzjoni għal mod kif ma kienx preparata tant li għal iktar minn darba bidlet l-akkużi fil-konfront tal-akkużat.